Il-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana jinsab xettiku immens dwar il-proġett tal-metro ftit tal-jiem wara li l-Prim Ministru Robert Abela reġa' qal li l-istudji fuq il-metro għadhom għaddejjin. Għalkemm Clyde Caruana mhux konvint illi pajjiżna għandu bżonna u inqas jekk jaffordjahiex. Fl-istess ġimgħa li Manet News wara x-xettiċiżmu tiegħu. Hekk abjad ngħidlu abjad jekk iswed ngħidlu iswed. Ġifieri jekk ikun hemm xi ħaġa li l-pajjiż ma jkunx jiflaħ għaliha. Waqt intervista ma' Karl Bonaci, il-Ministru tal-Finanzi qabbel id-diskussjoni tal-metro ma' silly season li jiġi kull 5 snin, ċoe qabel kull elezzjoni ġenerali bħaż-żewġ staġuni tal-kaċċa. Bħalma jkun hemm dawk iż-żewġ staġuni kull sena fil-pajjiż kull 5 snin ikun hemm staġun ieħor illi fil-medja kull min isegwi l-politika jsejjaħlu s-silly season. Silly season għaliex fih ikun ħafna argumentazzjonijiet taf kif għaliex l-elettorat min ikun irid ħaġa min irid oħra. U kultant din il-biċċa ta' trasport għall-massa inħares li jabda l-mod jien. Clyde Caruana saħaq illi proġett bħal dan jitlob in-nefqa ta' biljuni ta' euro biex ikun vijabbli n-nies iridu ċertament iħallu l-karozza d-dar. Trasport għall-massa jirrikjedi investimenti mhux ta' 10 ta' mhux ta' mijiet, imma ta' biljuni ta' euro. Ta' biljuni ta' euro. Mhux fuq medda ta' snin imma? Imma biljuni ta' euro. Issa. Biex investiment bħal dak jagħmel sens, bil-fors in-nies iridu jħallu il-karozza d-dar u ma tintużax. Jif ma jistax inti tinvesti dak l-ammont kollu biex imbagħad jużawh 50,000 ruħ, 60,000 ruħ. U staqsa min qed jimbotta d-diskors tal-metro kif se jkonvinċi lil poplu jneħħi l-karozza u aktar minn hekk kif se jġelhom jimxu għax ċertament li t-trasport tal-massa mhux se jidħol fl-irħula. Mistoqsi dwar ix-xettiċiżmu tiegħu la darba dan il-proġett kien fil-Manifest Elettorali Laburista tal-2022 u aktar minn hekk il-Gvern nefaq mal-400,000 euro lejlet elezzjoni ġenerali biex jippreżenta s-suppost proġett lil poplu, il-Ministru wera li ma jaqbilx ma tal-proġett u aktar in-nefqa. Imma din kienet fil-programm elettorali. Iva, ma issa jiena qed ngħidlek x'naħseb jiena. Illum inti il-Ministru tal-Finanzi. Jiena forsi ma nixtrix kull idea. U dil-ġimgħa kelli mistoqsija wkoll jiena ħereġ fil-Parlament u l-mistoqsija li kienet bit-tarnet għalli mismani għalli inti rajt kos qedlu smani. Qedlu jiena li kien abjad dejjem qedlu abjad u l-iswed dejjem qedlu iswed. Qedlu taħseb li jekk ma nkunx konvint minn x'ħanejt. Jiġifieri meta niġu sa nifhem li hemm ħafna nies jargumentaw bil-kontra ta' dak li ngħid jiena, m'għandix problema. U insista li mhux biss responsabbli għal preżent iżda lil min jiġi warajh ma jridx teħpis illi ma jkunx jista' jġorr. Jista' jkollok l-isbaħ ħolm. Imma fl-aħħar mill-aħħar imbagħad tittejt isma' ma dal-ħolm, dil-ħolma. Bil-flus tista' ssir. Nista' nżomma. Da bħal meta xi ħadd jien naf jixtri karozza. Jew jixi dajta. Tkun li tkun. Imma mbagħad tista' tlaħħaq mal-maintenance tagħha, mal-insurance tagħha, se tkun tista' tmantnija jew ħadd faqrek. Fil-waqt li insista li argumenti li ma jagħmlux sens għalih mhux se jaqbel magħhom iżda saħaq illi qabel jieħu deċiżjoni irid jara n-numri għaliex hu m'għandux interess li jkun popolari. Finalment il-Ministru ħeġġeġ lil poplu sabiex jevalwa sew dak illi jingħata għaliex fil-verità l-pajjiż jiddependi mit-taxxi u n-nefqa trid tkun għaqlija. L-appell tiegħi in-nies hemm barra huwa isimgħu kollox, imma temmen jekk trid. Dejjem hekk qalu lill-ġenituri isma' kulħadd, imma temmen jekk trid. U allura fi kwistjonijiet bħal daw aktar milli wieħed jaqbad u jibda jiċita ruħu għax se jkollna. Wieħed jibda jistaqsi ftit dal-mistoqsijiet għaliex fl-aħħar mill-aħħar. Aħna bħala nies inħallsu t-taxxi, dal-pajjiż m'għandux riżorsi, dal-pajjiż jiddependi mit-taxxi tagħna. U allura hekk xi ħadd jagħmel deċiżjoni ħażina, dik id-deċiżjoni aħna nridu nħallsu għaliha. Il-Ministru saħaq illi l-argument kollu hu jekk hux valla pena ssir deċiżjoni bħal din li tiswa l-biljuni ta' euro u li titlesta minn hawn u 25 sena oħra.